Kif il-ħadd filgħodu nata bidu uffiċjali għal proċess sa jwassal għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, ġiet imnedija website sabiex wieħed ikun jista' jsib l-informazzjoni kollha meħtieġa brabta ma' dan il-proċess. Fuq din il-paġna wieħed jista' jara il-proċess komplut f'kull eventwalità u allura każ li jkun hemm kandidat wieħed jew inkella aktar minn tnejn. Il-proċess jinkludi wkoll il-perjodu definit għal kull stadju bilan li wieħed ikollu stampa ċara ta' kif se jimxu l-affarijiet pass pass. Apparti minn hekk permezz ta' dan is-sit wieħed jista' jikkonferma jekk hux eliġibbli li jivvota fl-elezzjoni li se twassal għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li tista' tara x'tista' tagħmel biex tivvota jekk dejjem tkun tikkwalifika. Intant il-proċess jinsab fl-istadju fejn dawk interessati jistgħu jitfgħu l-espressjoni ta' interess, fażi li tibqa' miftuħa sa nhar il-ħadd li ġej.